Għal sena oħra pajjiżna se jkollu jerġa' ħallas tal-reġa ma laħaqx il-miri proposti mill-Kummissjoni Ewropea għall-emissjonijiet. Rapport tal-Kummissjoni nota kif Malta ilha sa mill-2013 ma tilħaq il-miri stabiliti u issa se jkollna nixtru kreditu minant pajjiżi li diġà laħqu l-miri tagħhom. Per eżempju, fis-snin li għaddew, il-Bulgarija rnexxilha tiffinanzja proġett ambjentali mill-flus li Malta kellha tħallas talli ma laħqitx il-miri. Il-proġett Ewropew li jwassal għall-2020 kien imniedi fl-2007. Iżda fl-aħħar snin pajjiżna baqa' jaqa' lura minn dawn il-miri, tant li daħal forma ta' ftehim bilaterali mal-Bulgarija biex jixtri l-kreditu mirbuħ minn dak il-pajjiż. Min-naħa l-oħra l-Bulgarija qed igawdi minn taxxi tal-poplu Malti biex jiffinanzja proġetti favur l-ambjent. Il-ġurnal The Times of Malta qal li dwar dan ipprova jieħu r-reazzjoni tal-Gvern Malti biex ikun stabbilit kemm qed iħallas kull sena biex jixtri dan il-kreditu. Iżda l-Gvern Malti baqa' jirrifjuta milli jwieġeb għalkemm il-ġurnal ikkwota sorsi li dawn jiswew mijiet ta' eluf ta' euro fis-sena. Minkejja li l-Unjoni Ewropea tat l-opportunità li l-pajjiżi membri jiftemu bejniethom f'każ ta' skambju ta' kreditu, il-ġurnal jgħid li jidher li l-uniku ftehim li hemm fis-seħħ u dak bejn pajjiżna u l-Bulgarija. Bil-Gvern Malti jgħid li dan il-ftehim ma jista' qatt ikun pubbliku anke l-kelliem mal-Gvern Bulgaru għażel li jibqa' siket ħlief biex iserraħ moħħ kulħadd li dawn il-fondi qed jintużaw kif suppost u li għadhom ma ntefqux kollha. Ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea jgħid li pajjiżna u fost it-tminja li mhux mistennija jilħqu l-miri stabbiliti għall-2020 b'madwar 11%. Il-marġini li Malta mistennija tfalli bih qed ikun deskritt bħala wieħed għoli bil-Kummissjoni tgħid li primarjament dan hu kawża ta' żieda qawwija fl-emissjonijiet mit-traffiku fost l-oħrajn.